L-ewwel qari. Qari miktib tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej: għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u niedu. Il-mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Arani se nġibhom minn art it-tramuntana, niġborhom minn truf l-art. Il-koll kemm huma l-omja u t-sopop, in-nisa bit-tfal u n-nisa fil-ħlas, kottra kbira terġa' lura hawn. Jiġu bil-biki, imma nfarraġhom jiena u nġibhom lura. Immexxihom lejn l-ilma ġieri, minn modijiet watja biex ma jitfixklux. Għax jien missier għal Iżrael u Efraim u ibn il-kbir. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Kbir femilu il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk intela fomna u blajjat ta' ferħ il-sinna. Kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus: kbir femilu il-mulej magħhom. Kbir femilu il-mulej magħna u aħna bil-ferħ imtlejna. Kbir femilu il-mulej magħna. Bidda l-mulej xortina bħal widien tan-negeb. Dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Kbir femilu il-mulej magħna. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru iż-żerja għaż-żrieħ. Iżduma u ġejjin lura, jiġu bana ta' ferħ, iġorru il-qatet f'idejhom. Kbir femilu il-mulej magħna. It-tieni qari. Qari mill-ittra lil-Lut. Kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin qiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jagħder il-dawk li ma jafux u li jiżbaljaw, għax huwa imlibbes bid-djufija u minħabba f'hekk għandu joffri sagrifiċċji għad-nubiet tiegħu ukoll bħalma joffrihom għad-nubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu bidejh dal-ġieħ għalih innifsu, imma biss min hu msejjaħ minn Alla, sewwa sew kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qassis il-kbir, imma dan tawlu Alla li qallu: ibni int, illum jien nissiltek. U kif jgħid ukoll band oħra: int qassis għal dejjem, skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kottra kbira ta' nies, kien hemm wieħed tal-lab qama jismu Bartimew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret qabad jgħajja u jgħid: Ġesu bin David, ikollok nina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħajtu miegħu biex jiskot, imma aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok nina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu. Huma sejħu l-għama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu qallu: xi trini nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni
wieġbu l-għama. U Ġesu qallu, mur, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' mixi warajh fit-triq. Il-kelma tal-Mulej.